Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Il-glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: meta mbagħad taraw lil Ġerusalemm magħluqa minn kull imkien bl-eżerċti, tkunu tafu li l-qerda tagħha tkun waslet. Ħajħarbu mbagħad lejn il-muntanji dawk li jkunu fil-Ludija u jitbedu minnha dawk li jkunu ġo nofsa u ma jerġgħux lura fiha dawk li jkunu fir-raba. Għax dawk ikunu jiem il-kastik li fihom iseħħ kull ma hemm miktub. Ja ħasra lihom in-nisa li f'dawk il-jiem ikunu tqal jew ireddu. Għax hemm kbir jaqa' fuq il-pajjiż u korla fuq dan il-poplu. In-nies jaqgħu taħt il-qilla tas-sejf u jittieħdu l-siera fost il-pagani kollha. U Ġerusalemm tibqa' tintrifes taħt is-saqajn sa jkun għadda żmien il-ġnus. U jkun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb. Il-ġnus fuq l-art qalbhom ittaqtaq ma jafux jaqbdu jagħmlu minħabba l-ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ. In-nies ruhom ħirġa bil-biża' billi jobsru x'ikun ġej fuq id-dinja għax il-qawwiet ta' smewwiet jitqalbu. Imbagħad jaraw li l-bniedem ġej fi sħaba b'qawwa u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan kollu, qawwu qalbkom u werfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-kelma tal-mulej. Ifir lilek Kristu. L-Evanġelju iqabbel żewġ mumenti drammatiċi ħafna. Il-qerda ta' Ġerusalemm li Ġesu jħabbar u li seħħet fis-sena 70 taħt l-Imperatur Titu fil-fatt fil-ark trionfali ta' Titu qrib il-Kolossew ġewwa Ruma infakkra propju il-qerda ta' Ġerusalemm u hemm din l-iskultura impressjonanti ta' żewġ soldati ġorru il-menoraħ ta' fid-Damastizz li kien hemm fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Ġesu iħabbar il-qerda ta' Ġerusalemm. Imma wkoll iħabbar tmiem id-dinja u huma deskrizzjoni drammatiċi li għadu Ġesu. Illum xtaqt naqsam magħkom xi ħaġa li aħna f'din l-aħħar ġimgħa tas-sena nitolbu fil-liturġija tas-sigħat tal-Knisja wa innu antik li x'aktarx ġie miktub fis-seklu 13 ġifieri 700 sena ilu. Ma nafux jekk huwiex Franġiskan minn Celano jew inkella Dominikan, imma huwa innu li intuża fil-liturġija fil-Qudisa tal-Mejtin għal 700 sena. Da żmien nistgħu nużaw fil-liturġija bħala innu għat-talb tas-salmi u l-liturġija tas-sigħat. Huwa id-Dies Irae. Min jaf il-Quddisa tar-Requiem ta' Mozart jew inkella ta' Verdi jaf li wara il-Kirje, wara l-Muleħnina mbagħad tibda din l-introduzzjoni għall-Evanġelju għalhekk is-sekwenza li hija d-Dies Irae. Jum ta' biża' jum ta' illa li firmiet jibdel id-dinja, jiġduh David u s-Sibilla. Ġejkeb fuq l-arpa qiegħed isegwini bil-melodija Gregorjana ta' dan l-innu antik. Kif ikun kulħadd imriet x'inha l-ħaq jiġi l-imħallef bl-ikbar reqqa bħalma wiegħed. Ħossi tromba jidwi u miegħu lil bnedmin mill-oqbra kollha isejħilhom għal ħaq tiegħu. Maġba l-mewt bħala n-natura x'ħin biex twieġeb lill-imħallef tqum mill-mewt kull kreatura. F'dak il-ħin jinġib ktieb wieħed li fih kollox huwa mniżżel biex minn fuq u l-ħaq jittieħed. Kif il-ħaq li mħallef jagħti kull ma nħeba jibda jidher, ħadd ma jeħles jekk hu ħati. X'ngħid imsejken kif narani lil min ngħid jidħol għalija jekk qaddis ukoll beżani.
resetan fil-glorja tiegħek li salvani bla jistħoqli, għajn taħnina żommni miegħek. Ftakar f'dan Ġesu tal-ħnina li għalija inġejt fid-dinja biex nimitluf ma nkun qatt jiena. Int fittixtni mfnejt għalija biex tifdini mit-timsallab dana kollu ħajseħ fija. Taħaq kbir imħallef driek, tin il-maħfra ta' dnubieti qabel jasal il-ħaq tiegħek. Bħala ħati nibżajjina tħammar wiċċ il-ħtija tiegħi lilek nitlob Alla ħniena. Inti ħfirt lil Madalena mal-ħallil u rejt il-ħniena lili tajtni tama u lena. Ma ħaqnix li int tismani, imma kun ħanin u lili f'nar ta' dejjem qatt titfani. Min mal-ħżiena inti tbedni, mat-tajbin fil-lemin tiegħek dak il-jum nitolbok tqedni. Mil-qutin bis-saħħa tiegħek jinżlu l-ħżiena f'nar tal-biża, mat-tajbin sejjaħ li miegħek. Lilek nitlob tieqaf miegħi, b'qalbi niedma, b'qima kbira, int ħarisni fit-tmiem tiegħi. Dak il-jum id-dmuħ jinġema' meta jqum mitrab il-ħati biex il-ħaq għalih jistema'. 3 persuni setanin, aħna nqimu malla wieħed, int wassalna mal-ħinjin. Amen. Ejjew nitolbu għal ħutna li ħallewna dan ix-xahar ta' Novembru li qed jasal fit-tmiem tiegħu, kif qed tasal ukoll fit-tmiem tagħha s-sena liturġika, is-Sibt u l-Ħadd li ġej nibdew sena liturġika ġdida. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-art imqazza Ġesu llum semma lil Ġerusalemm il-qerda tagħha. Min iżur Ġerusalemm għadu jara l-fdalijiet ta' dik il-qerda. It-tempju li nqered li llum fuqu hemm żewġ moskej. U nitolbu wkoll għall-art imqazza li għaliha il-weekend li ġej se noffru id-donazzjonijiet tagħna, l-offerti tagħna biex insaħħu l-qawwa ta' ħutna li nsara hemmhekk li għaddejjin minn żminijiet tassew diffiċli. Nitolbu għalihom u b'mod speċjali għal patrijiet ta' Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina f'dan il-mument ta' pandemija li fakritna kemm aħna dgħajfin, kemm aħna xejn. U nitolbu li noħżu lil xulxin billi inħarsu l-indikazzjonijiet li għatuna l-awtoritajiet tas-saħħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu u nitolbu wkoll għall-eżis li ħallewna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Amen. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina t-tama ta' ġudizzju ħelu għax nafdaw fil-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.